Daħal fażi oħra kruċjali l-proġett tal-Junction tal-Marsa wara li fl-aħħar sigħat bdew jitpoġġew f'posthom l-ewwel minn 350 trafu li se jiffurmaw il-qafas tal-karreġġjati f'dan l-ikbar proġett infrastrutturali li qatt ra pajjiżna. F'dan il-proġett b'investiment ta' 70 miljun euro se jkunu qed jitneħħew darba l dejjem it-traffic lights tal-inħawi taċ-ċimiterju tal-Addolorata. Minflokhom se jitpoġġew 7 strutturi f'din il-ħolqa importanti tal-pajjiż li minnha jgħaddu mal-120,000 vettura kuljum. It-trafi qed jitpoġġew fuq 14 kolonna li mbnew fl-aħħar ġimgħat. Flimkien dawn se jiffurmaw parti mill-ewwel pont li minn fuqu se jgħaddu l-vetturi minn triq Garibaldi sa triq Aldomoro. Dan il-pont se jitlesta sal-aħħar tas-sajf. Il-perit tal-proġett Rejfil Abdillah spjega li bejn kull kolonna qegħdin jitpoġġew 14 trafu li se jiffurmaw triq b'4 korsiji u li trafi jvarjaw minn Konkos għall Azzar. Kull trafu fih fuq 26 metru tul u jiżen 36 tunnellata. Hemm madwar 350 trafi b'kollox li jkopru kemm trafi tal-Azzar li ħajkun qed jintużaw fil-kurvi kif ukoll trafi dritti tal-Konkos simili ta' dawn li tpoġġew illum. Fi żjara fuq is-sit il-Ministru għall-Infrastrutturi Borġ spjega l-importanza u l-bidla l-aħjar li dan il-proġett se jġib għal dawk kollha li jagħmlu użu minn dan il-kurutur tal-pajjiż, speċjalment dawk fin-naħa t'isfel ta' pajjiżna. Dal-ewwel bridge li se nkunu qed nagħtu lill-poplu dik min-naħa ta' Aldomoro lejn Garibaldi, bridge li ser ikun qiegħed jiffaċilita l-ħajja tan-nies. Aħna nnidu lin-nies inaqsu d-dewmien tagħhom fuq it-toroq tagħna, naqsu dik l-esperjenza frustranti li jaħlu fit-traffiku, iktar dewmien ifisser iktar emissjonijiet, jiġifieri ħaġa ġġib il-oħra. Dr. Borġ fisser kif it-trafi tal-Konkos qed jinħadmu fl-eksi tal-Malta Shipbuilding għal dan qed iwassal għal inqas karriġġ u iżjed sikurtà anke waqt il-fażi tal-kostruzzjoni. Il-Ministru Borġ qal kif dan il-proġett miexi skont iż-żmien stipulat u skont il-budget allokat. Tenna li dan il-proġett huwa xhieda tal-ħidma tal-Gvern li jisma' lin-nies u li tittieħed azzjoni fejn meħtieġ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.